Mal-bidu tas-sena l-ġdida, il-pjattaformi tal-mezzi soċjali u saħansitra sit internazzjonali tal-aħbarijiet sfaw miżawda b'kontenut dwar virus ġdid li qed jinxteret fiċ-Ċina biex dlonk iġġeddu l-memorji tal-pandemija li 4 snin ilu ħasdet id-dinja. Madankollu ma' TVM News, Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci iċċarat li dak irrapportat fiċ-Ċina mhux xejn għajr virus komuni illi ilu jiġi rrapportat anke f'Malta. Dan huwa virus li jenna nafu bih anka mit-2001 fejn ikun hemm numru ta' każijiet bih, anka u Malta kellna numru ta' każijiet u għad qed ikollna ġerment is-sintomi jkunu sintomi ta' riħ komuni u rarament jista' jkollok komplikazzjonijiet bħal pneumonia, però mhijiex il-prassi normali. M'għandniex għalfejn ninkwetaw anka kif qalet l-Aqdanija tas-Saħħa għaliex dan huwa virus li aħna konna nafu bih li hemm vantaġġ ukoll huwa li dan il-virus jittieħed naqra inqas mill-COVID. Il-Professur Gauci fakret kif dan il-perjodu tas-sena eżatt wara li għaddu l-festi, l-awtoritajiet dejjem jinnutaw żieda fil-mart respiratorju li jkun ġej mill-infezzjonijiet. Il-virus li qegħdin naraw li jkun qiegħed jinfirex huma ġeneralment l-influenza bħalissa ikollna ftit każijiet ukoll ta' COVID, RSV u anka qed ikollna xi każijiet ta' metanovirus dak li qegħdin jaraw ukoll fiċ-Ċina. F'dan il-kuntest referiet għal kampanja ta' tilqim staġjonali u appellat lill pubbliku sabiex mingħajr ħlas jitlaqqam kontra l-influenza u l-COVID fiċ-ċentri tas-saħħa.